100,000 pensjonant f'Malta u Għawdex se jibbenefikaw minn żieda ta' 12 € fil-ġimgħa fil-pensjonijiet tagħhom. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-qari tal-baġġ tas-sena d-dieħla hekk kif spjega li dan se jissarraf f'żieda totali ta' 65 miljun euro fil-bwiet tal-pensjonanti. Apparti din is-seba' żieda fil-pensjonijiet taħt Gvern Laburista, 56,000 pensjonant li rtiraw mill-2008 l qudiem se jgawdu minn bonus għall-għoli tal-ħajja sa massimu ta' €50 fil-ġimgħa, da b'nefqa ta' kważi 1.7 miljun euro. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll li dħul mill-pensjoni mhux taxxabbli se jerġa' jagħla skont kemm se jkunu qed jolew il-pensjonijiet, dan sabiex min jaqlas l-ekwivalenti tal-pensjoni massima jibqa' ma jkunx taxxabbli. Dan l-ammont se jitlaq għal 14,968 euro. Sa dan it-tant, dawk il-koppji pensjonanti li t-taxxa tinqatalhom bħala miż-żewġin se jkomplu jgawdu minn 3,600 euro dħul ieħor eżentat mill-ħlas tat-taxxa. Intant fil-baġġ tas-sena d-dieħla tħabbar ukoll li se jiżdied b'50 euro il-bonus ta' kull sena għal persuni li laħqu l-età tal-irtirar iżda ma jikkwalifikawx għal pensjoni peress li ma kellhomx biżżejjed kontribuzzjonijiet imħallsin. Is-sena d-dieħla dan se jitlaq għal 450 euro fis-sena għal dawk li ħallsu anqas minn 5 snin kontribuzzjonijiet, filwaqt li għal dawk li ħallsu aktar minn 5 snin imminqas minn 10 snin bolol, il-bonus se jiżdied għal 550 euro. Mal-15,000 persuna se jkunu qed igawdu minn din il-miżura l-iktar nisa miż-żewġa b'nefqa totali ta' kważi 800,000 euro. Bosta anzjani se jgawdu mill-politika tal-Gvern li jkompli jindirizza l-inġustizzji tal-immoddi permezz ta' allokazzjoni ta' 8 miljun euro. Minn dawn se jgawdu l-eks ħaddiema tal-korpi li wara kienu daħlu fis-servizz pubbliku, apprentisti, studenti u ħaddiema. Flimkien magħhom se jkun hemm l-eks ħaddiema tal-Gasboard. Kif imwiet fil-manifest elettorali se jiġu vvutati wkoll 2 miljun euro sabiex jiġu indirizzati gradwalment numru ta' anomaliji oħra. Dan ifisser li mill-2017 sal-2023 il-Gvern se jkun qed jagħti total ta' 83.5 miljun euro biex jiġu indirizzati l-inġustizzi li twettqu taħt gvernijiet preċedenti. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll li se jerġa' jiżdied b'200 euro l-ammont ta' pensjoni tas-servizz li jiġi injorat fl-assessjar tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali biex bekk fl-2023 is-somma eżentata se titlaq għal 3,266 euro. Se tkompli tiġi aġġustata wkoll b'mod gradwali ir-rata tal-pensjoni tar-romol. Dan l-aġġustament qed jiġi stmat li kważi 9,000 armel u armla se jgawdu minn żidiet addizzjonali fil-pensjoni tagħhom li jistgħu ilaħqu sa 3,54 euro oħra fil-ġimgħa b'nefqa ta' madwar 1.6 miljun euro.